Fit-tweġibiet lill-ġurnalisti li tal-Prim Ministru Robert Abela wara li ħabbar is-16 il-proġett ta' spazju ħodor fil-komunitajiet tagħna huwa kien ġar dwar is-sigurtà fit-toroq filwaqt li rrifera kif il-liġijiet esistenti jagħtu s-seta lill-ġudikanti biex saħansitra jimponu pieni ta' ħabs għal min jikkawża fost oħrajn imwiet f'inċidenti serji ta' traffiku. Il-Prim Ministru fakkar kif fl-aħħar jiem daħlu fis-seħħ pieni aktar ħoroġ dwar ksur ta' regoli ta' traffiku fosthom l-użu tal-mowbajl mis-sewwieqa waqt li jkunu qed isuqu vettura. Dr. Abela nnota wkoll kif l-ewwel 4 xhur kellna ma' 6,000 taħrika marbuta mal-użu ta' mowbajl waqt is-sewqan u spjega kif il-Gvern qed jikkunsidra b'serjetà b'konsultazzjoni sieħa mal-stakeholders involuti l-introduzzjoni ta' breathalyzer li jeżamina sewwi hux pożittiv ukoll la droga, apparti dak li diġà jsir għall-alkoħol. Il-Prim Ministru appella s-sensittività brabta ma' każ riċenti ta' fatalità fit-toroq li hemm inkjesta maġisterjali dwaru u appella anki għal responsabilità tas-sewwieqa fit-toroq. Aħna żidna sostanzjalment il-pieni fejn jidħlu kontravenzjonijiet ta' traffiku għal dak li huma multi, imma wkoll għal dak li huma punti. Jiġifieri kien hemm żewġ forma ta' żidiet, però nappella mbagħad ukoll għal kwistjoni ta' responsabbiltà ta' kull min isuq. Dover tal-Gvern huwa fejn hemm bżonn jittempera l-pieni jemenda l-pieni kif għamilna diġà. Fejn tidħol il-ġudikatura l-appell tiegħi filwaqt li nħalli naturalment fid-diskrezzjoni sħiħa u dik hija diskrezzjoni assoluta tal-ġudikanti tal-liema pieni japplikaw. Jifhmu wkoll x'skumdita din joħolqu fis-soċjetà ċertu tipi ta' inċidenti ta' traffiku. Jiġifieri hemmhekk huwa kruċjali li l-maġistrati u mħalfin tagħna jagħtu pieni li jkunu jirriflettu wkoll dan is-sentiment ta' ħtieġa ta' aktar żamma ta' sigurtà fit-toroq tagħna. Dwar il-konċessjoni tal-isptarijiet il-Prim Ministru nnota il-logħob partiġan tal-kap tal-Oppożizzjoni fuq proċess serjissimu ta' inkjesta maġisterjali biex l-irrelevanza politika li daħal fiha jipprova joħroġ minnha. Dr. Abela nnota l-ispinta l-Oppożizzjoni fuq ir-rapport tal-Awditur Ġenerali li jikkonferma kif din l-amministrazzjoni imxiet b'mod konsistenti fil-konfront ta' Stewart Healthcare fosthom biex din il-kumpanija tonora l-obbligi kuntrattwali. Ħadna pożizzjoni soda ħafna, ċara ħafna u hemmhekk qed niddefendu l-interess nazzjonali u għalhekk li jkollok spin min-naħa tal-oppożizzjoni li tgħid m'għamilna xejn. Meta immedjatament jew ftit tal-jum wara li ngħatat is-sentenza kellek steward li għamlu avviż ta' terminazzjoni bil-kundizzjonijiet tagħhom ma ċċettajniex u għamilna ħadna id-deċiżjoni tagħna kif taf li l-isptarijiet ġew lura fidejna b'deċiżjoni illi ħal gvern bil-kundizzjonijiet illi imponejna aħna ħadna l-pożizzjoni li ħadna quddiem il-qrati tagħna kif ukoll dik fl-arbitraġġ internazzjonali. Mistoqsi minn One News dwar il-ħtieġa ta' konsultazzjoni fuq temi differenti fosthom fejn il-Kunsilli Lokali resqu l-proġetti ambjentali tagħhom, il-Prim Ministru nnota kif il-Gvern dejjem ħadem differenti mill-Oppożizzjoni u konsulta man-nies imbagħad ħadd deċiżjonijiet li bihom qed ikompli jġib bidliet li jagħmlu differenza tanġibbli f'ħajja in-nies. Għas konsultazzjoni fil-Parlament ma tipparteċipa l-Oppożizzjoni għax qed inkunu qed niddiskutu suġġett bħal vjolenza domestika. Suġġett tant sensittiv. Mela tajjeb titkellem dwar sigurtà fit-toroq huwa importanti l-Oppożizzjoni, meta nitkellmu mbagħad fuq sigurtà meta jingħalqu l-bibien tad-dar, l-Oppożizzjoni qabdet u telqet il-barra.